Kmieni l-4 wara nofsinhar preġunier instab mejjed f'ċella fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-preġunier huwa Julian Genovese ta' 53 sena. Genovese kien fl-aħbarijiet nhar it-22 ta' Awwissu li għadda wara li ħarab mill-isptar Mater Dei waqt li kien akkumpanjat minn uffiċjali tal-ħabs. Julian Genovese, magħruf bħala il-Pissirell, inqaba ftit tal-ħin wara mill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit fil-qasam ta' Djarf ta' Żwejt f'San Ġwan. Il-każ kien seħħ meta allegatament il-preġunier kien qed jingħata l-kura fl-emerġenza tal-isptar u talab biex imur ipejjeb sigarett. Kif dal-mument li ħarab lejl-wied li hemm faċċata tal-emerġenza. Wara tfittxija fl-Akwati, Julian Genovese kien arrestat madwar siegħa wara u tressa il-qorti proprju l-għada fejn wieġeb mhux ħati għall-akkuża li ħarab lill-gwardjani tal-ħabs illi kienu qegħdin jeskortawh. Genovese insab il-ħabs fuq arrest preventiv kif qed jiffaċċja akkużi ta' vjolenza domestika. Sa dan it-tant fi stqarrija l-Ministeru għall-Intern qal li dwar il-każ tal-mewt ta' Julian Genovese fil-ħabs ta' Kordin infetħet inkjesta maġisterjali minn Edwina Grima li ħatret diversi esperti biex jassistuha qed jiġi esklus l-involviment ta' terzi jew abbuż ta' droga f'dan il-każ.